Il-Ministru Konrad Mizzi konferma li se jiltaqa' mal-Kumitat PANA tal-Parlament Ewropew li nhar it-tnejn għandu ġurnata tal-laqgħat f'pajjiżna. Iż-żjara f'Malta issegwi dik f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Konrad Mizzi konferma li aċċetta l-istedina b'telefonata maċ-Chairman tal-Kumitat il-Ġermaniż Langen Werner u l-aħbar għamilha pubblika permezz ta' tweet. Dan il-Kumitat twaqqaf wara li kienu żvilati il-Panama Papers u għandu skop li jmur lil mill-Panama Papers. Fil-fatt twaqqaf biex janalizza s-sistemi finanzjarji u t-taxxa fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt f'Malta l-Kumitat PANA mistenni jkollu ġurnata tal-laqgħat bil-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna u kollu fost dawk li se jiltaqgħu miegħu. F'Lulju 2016 ftit wara li twaqqaf il-Kumitat, is-servizzi legali tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea kienu ħarġu opinjoni li permezz tagħha qalu li l-mandat tal-Kumitat mhuwiex konformi mal-poteri li għandu l-Parlament Ewropew. Fil-ħidma tiegħu il-Kumitat kellu wkoll sejħiet tal-laqgħat irrifjutati. Fost oħrajn meta fl-aħħar jiem il-membri tal-istess Kumitat għażlu li jżuru ir-Renju Unit u t-Teżor Ingliż kien irrifjuta li jiltaqa' magħhom.